Il-qasma fiħdan il-partijt laburista s-sija wahda uffiċjali wara l missjoni tal-kap ezekuttif Randolph De Battista f'kollegament telefoniku ma' Andrew Azzopardi fuq l-RTK 103. Dan kif s-sija tal-Labor ammetta li jem grupp fiħdan il-partijt laburista li għetimur kontra dak illi jahdem għalihu. oħra illi hemm grupp żgħir ieħor li jagħmel ħafna irrit il irid illi naħdmu b'mod aktar differenti minn dak li naħseb jien. Dan kif De Battista sista li hemm fiħdan il-Partit Laburista li ma jridux jiġu mwarba biex jagħmlu spazju għal nies oħra nies li jagħmlu ħafna storbju u għandhom interess li ma jinbidlux l-affarijiet. Brabta ma l-allegazzjonijiet li għamil fl-ħar jem l-eks uffiċjal fl-uffiċi tal-Prim-Ministru Neville Gaffa fil-konfront ta' Randolf Debattista is tal-Labor sosna li din il-kritika sodisfat bija kif saħ illi la darba l-faxxisti kriminali u mafjuzi u x sinjal li għet jamen xaġa tajba. Inkwitaw jek xaħat kriminali u mafjuz jew xaħat faxxist li li faxħarni. Emmen kien kwieta, Andrew, u ċempilli għaj li għaw xatiċi. Jek xaħat fascist jew mafjuz jew kriminali li li jikritikani, mela mekk tajje, ta' mekket namel ħaġa tajba, u dil-kampanja s-sajl għaddeja fil-konfronti. Ġur tajt għal-nefil għaffan? U għatnajt għan nis illi, illi issa kullħat jaff minn huma, għallaj bire kina għadu imma issa il-verita toħroġ dal waqt. Intant, da' Battista, kritika la' ġiru narrativa li meċa bijatu l-kampanja elettorali l-Prim-ministru Roberta Bela, bl-attakki fuq il-ġudikatura u l-ġurnalisti. Għas il-li kienem għafna n-nis, il-li t-toni n fil-kampanja tal-parti tal laburista Jinn meta, per-adempju, kienem ċertu diskors fuq l-ġudikatura, meta kienem anke ċertu għasteġġament fu l-ġurnalisti, ecc. Naxsef il-li dawk l-affarijiet telfu l-voti, mux jizzidu l-voti. fil-waqt il li ta' xifem il-li fħedan il-parti t-Laburista mux jtismoħ tant il isqar il-li daqti kollu megafon. Kważi ċajtan terna il kont nejt, ġili sħabi s-sanoni il-li Megafon, forsi jisimawni iktar meta ta' Id-dan mistoqsijak Joseph Muscat għandu xien qata ma' l lejber kif jinsabu kuzat bifrodi u ħasil ta' flus fost oħrajn, da' battista il-li kull minnum volute, fxikast ta' dik il-portata, għandu dritt jiddefendi lilu l iżda nefsu, izda ma' jaħsibx il-li għandu jiddefendi il lejber u jisbitxaj attakka l-ġudikatura.